Tliet-drittijiet tal-persuni b'diżabilità li joħorġu mill-Konvenzjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità ġew diskussi f'attività Fawdex organizzata mill-Federazzjoni Maltija tal-Organizzazzjonijiet għal Persuni b'Diżabilità. Din l-attività kienet parti minn programm ta' attivitajiet li qed ifakru l-50 anniversarju mit-twaqqif tal-Federazzjoni. Id-drittijiet diskussi kienu dawk tal-indipendenza u l-inklusività, id-dritt għall-edukazzjoni u dritt tax-xogħol u impjieg. Il-President tal-Federazzjoni, Martes Muljet, qalet li l-iskop ta' din l-attività kien biex jitqajjem aktar għarfien dwar il-konvenzjoni ħalli sservi ta' dialogu bejn daw kollha involuti fis-settur. Aħna l-NGOs xtaqna illi anke hawnhekk Fawdex nibdew inħejju nippreparaw lilna nfusna biex kemm aħna l-Maltin kemm l-Awċin bl-istess fuq l-istess linja nitkellmu fuq l-istess drittijiet tal-Maltin u l-Awċin kollha. Il-konferenza kienet indirizzata mill-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli li tkellmet dwar l-Istrateġija Nazzjonali dwar id-drittijiet tal-persuni b'diżabilità li ġiet adottata s-sena l-oħra. Hija qalet kif din l-istrateġija timxi id-fit mad-drittijiet li ġew diskussi fil-konferenza u elenkat il-ħidma li saret u li qed issir biex dawn id-drittijiet jingħataw fil-prattika fil-ħajja ta' kuljum tal-persuni b'diżabilità kollha. Il-konferenza kienet indirizzata wkoll mill-Ministru għal-Għawdex Clint Camilleri li saħaq kif fl-aħħar snin il-persuni b'diżabilità f'pajjiżna, inkluż Fawdex, gawdew minn diversi inizjattivi u skemi. Dan kif Gvern Laburista jemmen tassew li persuni b'diżabilità m'għandhomx jitħallew jaqgħu lura u għandhom igawdu minn inklużjoni sħiħa fil-komunità.